Kif intom? Illum qed nitkellmu fuq Zakkew u l-imħabba ta' Ġesu għal midinbin. Tinsewx tafsu like u subscribe. Grazzi li segwuna. Qari mill-ktieb tal-erf. Mulej, quddiemek id-dinja kollha qisha traba fil-miżien, jew qatra nida tal-għodwa li tinżel fuq l-art. Iżda int tħenna l-kulħadd għax tista' kollox. Intala għajnejk għal dnubiet il-bnedmin biex huma jindmu. Għax intħobb il-ħlejjaq kollha u xejn ma tistmel minn kull ma għamilt. Li kien hemm xi ħaġa li stajt toboda, int ma kontx tagħmilha. Kif setet tibqa' xi ħaġa fid-dinja kieku int ma rittiex? Jew kif setet iżżomm kieku int ma sejjaħtilix? Imma int qosit li tħobb kull ma jgħix, lil kulħadd tagħder għax kollox huwa tiegħek, għax f'kulħadd hemm nifsek bla ma qatt jintemm. Għalhekk int twiddeb bil-ftit il-ftit lil dawk li jonqsu, twissihom u tfakkarhom fejn dimbu biex jerġgħu lura mill-ħażen tagħhom u fik mulej iqiegħdu it-tama tagħhom. Mulej, inbirek ismek għal dejjem ta' dejjem. Ħankabrek Alla tiegħi Sultan u nbirek ismek għal dejjem ta' dejjem. Kull ma rrid inbirkek u nfaħħar ismek għal dejjem ta' dejjem. Mulej, inbirek ismek għal dejjem ta' dejjem. Twajjeb u ħanin il-mulej, idum biex jadab u kollu tieba. Twajjeb ma' kulħadd il-mulej, tjubitu fuq kull ma għamel. Mulej, inbirek ismek għal dejjem ta' dejjem. Kull ma għamilt irodlok ħajr mulej, iberkuk il-ħbib tiegħek kollha. Is-seb tas-saltna tiegħek ixandru, fuq is-seta tiegħek jitkellmu. Mulej, inbirek ismek għal dejjem ta' dejjem. Ta' kelmtu l-mulej fil-wedit tiegħu kollha. Twajjeb f'dak kollu li jagħmel. Iwieżen il-mulej il-kull min se jaqa', iqajjem il-kull min hu mitluq. Mulej, inbirek ismek għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni Ittra ta' San Pawl Apostlu lit-Tessalonkin. Ħuti, għana dejjem nitolbu għalikom li Alla tagħna jagħmilkom denji tas-sejħa tiegħu u jagħmel li bil-qawwa tiegħu isseħħ kull rieda tajba tagħkom għal ġid u kull ħidma tal-fidi tagħkom. U hekk l-isem ta' Siedna Ġesu Kristu jkun glorifikat fikom u intom fih skont il-grazzja ta' Alla tagħna u tal-mulej Ġesu Kristu. Ħuti, għal dak li għandu x'jaqsam mal-miġja ta' Siedna Ġesu Kristu u l-ġemgħa tagħna biex naqdu miegħu, nitolbukom biex ma toqgħodux tħawdu raskom malajr u tinħasdu bħalli kieku l-miġja ta' jum il-mulej qorbot, u la jekk tkunu mnebħin mill-ispirtu u lanqas jekk tisimgħu xi kelma jew taqraw xi ittra ta' parsi minn għandna. Alleluja, alleluja. Alla hekk ħabb lid-dinja li tal il-libnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem. Alleluja, alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien, Ġesu daħal Ġeriko u kien għaddej mit-triq. Mela jkun hemm raġel jismu Zakkew. Dan kien wieħed mill-kapijiet tal-Pubblikani u kien għani. Kellu xewqa li jara min kien Ġesu, imma ma setax minħabba l-folla billi kien raġel qasir. Għalhekk mar jiġri l-qudiem u xxabbat ma' siġra tat-tin selvaġġ għax minn dik in-naħa kien se jgħaddi. Ġesu, kif wasal hemm, ħares il-fuq qallu: Zakkew, Isa, inżel minn hemm, għax illum jeħtieġ li noqgħod għandek. Dak nisel bla telf ta' żmien u kollu ferħan laqgħu għandu. In-nies meta rawh il-koll bdew iggemgmu bejniethom u jgħidu: Jant wieħed midneb daħal jistrieħ. Imma Zakkew wieqaf qal lill-mulej: Ara mulej, nofs ġidi se nagħtih lill-foqra. U jekk jien qarraqt b'xi ħadd, irrodlu għal 4 darbiet iżjed. Qallu Ġesu: F'din id-dar illum daħlet is-salvazzjoni. Għax dan ir-raġel ukoll huwa bin Abraham. Għax bin il-bniedem ġie jfittex u jsalva il-mitluf. Dan il-31 ħadd ta' matul is-sena. U llum għandna qari sabiħ mill-ktieb tal-erf. Jiftaħ b'deskrizzjoni ta' kif Alla jara d-dinja. Għalih ibħal qatra nida tal-għodwa.
Alla m'għandux bżonn tad-dinja, imma hu ħalaqa b'imħabtu. Dan ifisser meta nisimgħu għax int tħobb il-ħlejjaq kollha. Li kien hemm xi ħaġa li stajt tobgħodha, int ma kontx tagħmilha. L-imħabba ta' Alla ma nimmeritawiex aħna. Alla ma jħobbniex għax aħna tajbin. Aħna tajbin għax jħobbna u ħalaqna. Dan ifisser li Alla ħabbek meta ħalqek u jħobbok kull mument ta' ħajtek. Id-dinja għadet teżisti għax Alla għadu qed iħobba u kontinwament jiġri warajna u jfittixna u jwissina u jfakkarna fid-dnubietna għax ma jridx li id-dnub jifridna minnu. Dan iwassalna għal-Vanġelu tal-lum. L-istorja ta' Zakkew, kap tal-Pubblikani li kienu jiġbru it-taxxi. Kien korrott għax kien jiġbor aktar flus milli kien imissu biex seta' jħaxxem butu. Zakkew jixxabbat ma' siġra biex jara lil Ġesu għaddej. U Ġesu jħares il-fuq lejh. Ġesu jgħidlu, Zakkew, Isa, inżel minn hemm għax illum jeħtieġ li noqgħod għandek. Il-folla ma tifhimx għaliex Ġesu rid joqgħod fid-dar ta' bniedem ħażin. Ġesu dan jagħmlu għax hu jħobbu lil Zakkew u jrid jidħol fil-ħajja ta' kull midneb. Għax Ġesu ħabbu hu l-ewwel, Zakkew iddispjaċih. Ara mulej, nofs ġidi sena teħli l-foqra u jekk jien qarraqt b'xi ħadd, irrodlu għal 4 darbiet iżjed. L-imħabba ta' Alla għalina l-midinbin tibdel il-ħajja tagħna b'mod li qatt ma mmaġinajna jew stajna nagħmlu weħedna. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!